رميت مقطوع من ناس قلب السجار ولولي امور sabiex nagħla ixxien spiċċaw l-uliet jaħdmu fl-bliet l-aħħar bidwi f'wit il-għasel u jinżlu f'wit il-għasel f'dawk il-ġranet sbieħ nies għall-passiġġati jiġu għall-mistrieħ rabas dingat biss riservat għall-isniter għall-klib tal-kaċċatur żmien il-gamim wara l-moħriet naħdem fiskiet l-aħħar bidwi f'wit il-għasel u jien għal-beppux jew fjuri satar minn ġolblat jinżlu f'wit il-għasel jiġu nar taħat beppux jew fjuri satar minn ġolblat jinżlu f'wit il-għasel jiġu nar taħat kien staġun xott kemm bata l-frott għal-ħidmiti xi prezz dawn l-aħħar jiem konti tajjin wara l-moħriet naħdem fiskiet l-aħħar bidwi f'wit il-għasel